Quddiem il-Maġistrat Claire Staffraci Zammit komplet il-kumpilazzjoni fil-każ tal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Il-qorti ħatret espert biex imexxi l-proċess tal-ġbir tad-dejta minn SD card li fiha filmati minn taħt il-baħar fiż-żona tat-Tinda tal-Patata fejn saru l-arresti tal-eżekuturi tal-ġurnalista. Dan wara talba mid-difiża biex din tintbagħat barra minn pajjiżna biex ikun determinat jekk tistax tinġibed dejta mill-SD card li kienet saritila xi ħsara. Il-prosekuzzjoni m'oġġezzjonatx. Id-difiża tal-akkużat ilmentat minn sors qrib l-investigazzjoni li qed jgħaddi informazzjoni lill-midja bil-maġistrat li ddikjarat li hi mhix tmexxi inkjesta fuq il-midja. Kien hemm ukoll xeni emozzjonanti meta waħda mix-xhieda nfaqet tibki u tirrakkonta l-mument li rat l-isplużjoni. Sadattant it-talba l-libertà proviżorja tal-akkużati se tittieħed fl-4 ta' Lulju hekk kif il-qorti qatt m'għandix kopja tar-risposta tal-Avukat Ġenerali dwar dan.